Propju kif bosta siti ta' temp kienu qed ibassru, bosta partijiet f'Malta l-ħamis kmini wara nofsinhar esperjenzaw l-ewwel xita wara xhur ta' sħana u nixfa. Xita magħrufa aħjar bħala l-Erejjex ta' Santa Marija. L-aktar li ntlaqtu minn dan kienu nħawi minn nofsinhar sal-majjistral tal-pajjiż. Kif minn xemx tiżreġ beda tila sħab iswed u qabdet raxxax l-ewwel ftit xita, Crew ta' One News żar l-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, fejn l-uffiċjal Graziella Cini spjegat li l-aktar lokalitajiet li ntlaqtu kienu Ħaddingli, is-Siġġiewi u Ħalluqa. Cini żvelat magħna kif ġurnata waħda biss u fi ftit sigħat din ix-xita li għamlet qabżet in-norma għax-xahar ta' Awwissu u saħansitra 4 darbit iżjed milli għamlet tul Awwissu kollu fl-2023. Dan ix-xahar sissa konna xahar xot ħafna imma llum f'ħalba waħda għamlet ilna 11.4 mm. Dan huwa ħarira iktar ikkumparat man-norma ta' 9.7 mm għax-xahar ta' Awwissu huwa pjuttost iktar milli kellna s-sena l-oħra 3.8 mm għax-xahar ta' Awwissu. Jekk nikkumparaw ix-xahar ta' dis-sena max-xahar ta' Awwissu li għadda tas-sena l-oħra kellna naqra aktar. F'dawn il-jiem kull sena propju wara Santa Marija kulħadd ikun qed jistenna dawk il-ftit taqtiriet kważi tradizzjonali. Mal-mikrofonu ta' One News Cini spjegat li dan iż-żmien il-baħar u l-atmosfera jilħu t-temperaturi massimi tagħhom u b'kawża ta' hekk jirriżultaw fi sħab. Sa dan iż-żmien ta' Awwissu nkunu lħaqna ċertu temperaturi tal-baħar għoljin li jgħinu wkoll ammont ta' convection li tibda tila, jiġifieri jkun hemm iċ-ċirkolazzjoni fl-arja kemm il-ma qed jevvapora u kemm minn dak li l-ma jiġi kondens biex jifforma s-sħab. Peress li nkunu wasalna ċertu temperaturi għoljin kemm tal-baħar u kemm ukoll tal-atmosfera, jibda jifforma dan is-sħab u dejjem jibqa' jikber biex imbagħad ikenna l-ħalbit sakemm s-sħaba tikber kemm suppost biex imbagħad ikenna l-ħalbit tax-xita.